Huwa fatt magħruf li l-isport jista' jgħallem numru ta' affarijiet bżonn jużi għal komunikazzjoni filwaqt li tejjeb ir-relazzjoni ta' persuna ma' ta' madwaru. Apparti minn hekk l-isport huwa wkoll attività li tagħqad nies ta' nazzjonalitajiet, kulturi u esperjenzi differenti. Dawn huwa l-każ anke fil-faċilità korrettiva ta' Kordin, fejn b'mod regolari ir-residenti jieħdu sehem f'sessjonijiet ta' sport differenti u anke jagħmlu użu mill-ġim. Dan bħala parti mill-ħidma tat-taqsima tal-kura, reintegrazzjoni u edukazzjoni li tara li r-residenti jieħdu sehem f'attivitajiet bħal lezzjonijiet u sports. Skont ċifri li kiseb One News kważi nofs ir-residenzi tat-taqsimiet kollha tal-faċilità korrettiva għażlu li jieħdu sehem f'attivitajiet sportivi. Magħhom ikallef flimkien mal-kollega tiegħu Ryan jieħdu ssieb l-aspett sportiv tat-taqsima. Mano spjega kif lan tat-taqsima huwa li r-residenti joħorġu mill-faċilità korrettiva aħjar milli kienu meta daħlu u li ma jħarsux lejn is-sessjonijiet tal-isport bħala mod kif jgħaddu ftit sigħat. Tru l-sports waslu messaġġ apparti li tkun qed tgħin lilek innifsek fiżikament, anke mentalment. Waslu messaġġ li dak li tista' tagħmel waqt li qed tipparteċipa fl-isports tista' tieħdu miegħek barra. Huwa stqar kif dan lan qiegħed jintlaħaq, hekk kif irrimarka li r-residenti kollha jkunu ħerqana sabiex jagħmlu l-attivitajiet sportivi. Spjega li f'dawn l-attivitajiet ir-residenti jintegraw flimkien b'mod speċjali, hekk kif minkejja l-kulturi, etajiet u esperjenzi differenti tagħhom jingħaqdu flimkien. Ma notenna li l-lezzjonijiet li jitalmu f'dawn l-attivitajiet jibqgħu mar-residenti. Aħna ma rridux li l-persuna residenti ħossi jgħid isma' għandna satej mela ħaninżlu fil-ground u ngħaddu l-ħin qasna satej mis-sentenza le. Aħna rridu li meta ikollu l-opportunità li jipparteċipa fl-isports jinżel jieħu pjaċir, jintegra ma' persuni oħra, ikun pożittiv ħafna u jieħu il-punti li nkunu timbraw waslu aħna biex jista' jintuża wara li jkun spiċċat is-session fejn aħna nafazzu ħafna anger management jew inkella decision making li tieħu inti waqt li tkun qed tipparteċipa, komunikazzjoni.